Nitkellmu dwar suġġett ieħor fil-programm tagħna Kalamita. Nilqgħu magħna lil Kane Said u Priscilla Muscat. Insellmilkom mir-Responsible Gaming Foundation. L-onet nawguraw lil Kane li għadu kemm jiżżewweġ frisk. Ekku, grazzi. Aħna konna t-tiġ, ħadna gost proset, kellkom tiġ sabiħ ħafna. Grazzi. Kien hemm ħafna pożittività fit-tiġ. Nawguraw l-Nadin ukoll. L-ewwel jiem ta' żwieġ hekk kif tiddeskrivih? Sakemm tidra daqsxejn rutina ġdida u xek. Fej qabel tkun għamilt fuq 30 sena ngħix mommi, ġifieri l-distak minn magħha naħseb tifhimni f'reċ qed ngħid. Ħafna. U mbagħad il-mami tiegħek hux. Ekku. Dejjem tħobbkom u tuħsibkom. Nselli għalija u għal-missierek ukoll li jiġi l-kuċin tiegħi u ġifieri wieħed mill-kbar ta' sajt, daw ta' sajt. Hekk, tajjeb. Minn nannu. Awguri kien. Grazzi. Mela ħan nitkellmu issa dwar ir-Responsible Gaming Foundation. X'inhu l-rwol tar-Responsible Gaming Foundation? Bħala rwol, bħala fondazzjoni fost l-rwoli tagħha diversi hemm li ovvjament li nedukaw nqajmu awareness, kuxjenza propju dwar l-importanza ta' l-logħob responsabbli ħanejdu hekk fejn wieħed joqgħod ħafna attent l-importanza tal-kontroll u din il-ħaġa hija importanti minn etajiet żgħar sa etajiet aktar il-qudiem insibu li fil-fatt anke r-riċerka turina ħafna li persuni li minn età żgħira jkunu diġà jilagħbu għal ħinijiet bla kontroll, bla limitu, hemm tendenzi kbar li meta mbagħad jikbru, speċjalment meta jkun hemm ċertu diffikultajiet fil-ħajja ta' dak li jkun, hemm iktar tendenza li l-persuna ikollha diffikultajiet fejn għandu x'jaqsam il-logħob. Ġifieri waħda mill-iskopijiet tagħna ngħidu hekk hija li nagħmlu awareness fuq da suġġett kif ukoll programmi ta' riċerka bħalissa qegħdin investu fi programm ta' riċerka fej lan aħħari huwa fil-fatt illi naraw qisu differenza bejn persuni li qatt ma labu f'ħajjithom, persuni li jilagħbu b'mod rikreattiv, ħanejdu hekk Alfred fejn jilagħbu pereżempju jinnaf dak li jkun jilagħab biljett tal-lotterija darbu kultant m'għandu l-ebda problemi, hija xi ħaġa li ħafna Maltin jagħmluha, ittihom pjaċir kbir u qatt mija problemi, xi ħaġa pożittiva għal ħafna nies. Mill-banda l-oħra għandna dawk il-persuni li huma f'riskju li jkollhom problema dawk in-nies li jilagħbu iktar minn 30% tal-paga tagħhom u jkollna dawk il-persuni li sfortunatament qegħdin fil-problema. Ġifieri wieħed mill-proġetti tagħna tar-riċerka ħajindirizza propju x'inhi din id-differenza u parti mill-iskop tagħna huwa li l-qudiem noħolqu servizzi wkoll li jgħinuna biex nittargetjaw daw il-persuni li huma f'riskju jew li qegħdin fil-problema wkoll. Ġifieri qed nifhmek tajjeb illi s-sinjura li tmur coffee morning mal-kappillan darba fix-xahar dik ma jfissirx li għandha l-vizzju tal-logħob, imma ħarġet u marret tuħu pjaċir ma' sħaba u daqsxejn bingo. Imma il-problema Fred meta persuna mhux li tilab kif qed tgħid inti biex tieħu pjaċir. Il-problema meta inti taqa' fil-vizzju, fil-logħob patoloġiku, meta inti qomt filgħodu moħħok imur mill-ewwel fil-logħob. Irqatt bil-lejl inti moħħok jibqa' fil-logħob. U l-paga tkun ġa labta qabel irċevejta. Ekku. Però kien qegħdin tindirizzaw il-fatt li llum saret iktar faċli meta tkun żgħira l-iktar li stajna nilagħbu morjowan tal-lottu li wkoll mhux vizzju għalkemm hawn min jonfoq ħafna fil-lottu. Imma illum hawn l-internet, jiġifieri illum minn fuq il-post tax-xogħol tista' titlef il-paga. Mela ġiel intqajt ma' nies jiena għidhom intom bis-serjetà illi qegħdin fuq il-post tax-xogħol jilagħbu fuq il-post tax-xogħol waqt li qed jaqalgħu il-paga tilfuha id-doppju tiġà fuq l-internet. Ekku. Sfortunatament hija realtà soċjali. Nieħu daqsxejn spunt ukoll nagħmel referenza għas-survey għall-istatistika li saret mill-MGA għas-sena 2015. Huwa stmat li l-poplu nefaq mal-125 miljun euro. Servizzi, f'servizzi tal-logħob. Iva, l-aktar popolari huwa l-Lotterija Nazzjonali.
l-aktar popolari. Bħala medja persuna li tilab tonfoq daqs 12 euro, 13 euro fil-ġimgħa. Fuq lob. Ekku. Ġvien sonardu l-poplu Malti huwa labi. Jħobb jilab. Ekku. Pero maħniex nsemmu il-lob per eżempju fuq il-futbol, fuq il-partiti. Dak qed isu bħala lob ukoll. Huwa eżatt. Jista' jkun vizzju per eżempju li kull weekend inti tittilab il-partiti? Kollox iktar milli it-tip, imbagħad qisu qegħdin naraw kif kienet tisemmi tajjeb ħafna kejn anke f'da s-servi li hemm ċertu mbagħad tip ta' lob li huwa aktar addictive aħna nsejħu li huwa iktar faċli l-persuna tibda tiddependi minnu. Pereżempju għandna dawk li jidhom l-slot machines għaliex għax il-persuna tiġi stimulata mhux biss qed tara l-flus, hemm il-ħoss, hemm ħafna sensazzjonijiet, hemm ħafna sensi, allura l-persuna aktar ċans li tibda tassoċja il-ħoss biss mal-pjaċir. Bħal meta tmur il-kazino. Iktar titqanqal x'inti Bħal meta tmur il-kazino. Ekku. Però għandek id-dwal, għandek l-ambjent u iktar tonfuq, iktar tilab. Eżatt. U xi cocktail u lem u law. Però fl-istess ħin l-ewwel semmejna l-coffee mornings, ġieli wkoll kellna r-realtà fejn kellna klijenti ċemplu għandna u parti mill-problema jċemplu normalment il-familjari mhux il-persuna nnifisha li jgħidulek aħna għandna problema anke bil-coffee mornings għaliex għax ikollna persuni pereżempju jmollulek xi coffee mornings xi darbtejn f'ġimgħa kull darba jilagħbu ammont kbir mill-pensjoni u jispiċċaw jgħidulek sal-aħħar tax-xahar ma jkollhomx biex jixxu laqas il-bżonnijiet bażiċi bħal zokkor jinna f'affarijiet ta' kuljum. U jispiċċaw jiklu l-pastizzi. Ekku, jew jittalbu, ġifieri ġieli jitlulna daw it-tip ta' rapporti wkoll. Ġifieri l-kontroll u l-għarfien huwa ferm importanti. Inti l-importanti ma tħallix il-ħaġa tkaxkrek, hux vera. Ekku. Ma nafx vera, korreġini inti forsi iktar tifhem fiha, ma qaluli li jista' jilagħbu anki kemm jagħmlu corners. Ejva. Ġifieri mhux min jirbaħ biss, ġifieri anke kemm min jagħmel l-iktar corners, pereżempju. Tilab il-flus għal min jagħmel l-iktar corners. Ekku. Teżisti ġifieri di vera. Teżisti Fred. Aħna nemnu li l-problema trid tiġi indirizzata mit-tfal tagħna. Bħalissa għaddejjin fuq kampanji edukattiva għandna l-maskott tagħna ċipi u nduru l-iskejjel madwar Malta u Għawdex l-iskejjel ta' studenti primarji u nedukawhom nagħtu qisu lectures lil dawn it-tfal fuq x'inhi r-responsabbiltà tal-lob. U anke tfal tagħna jistgħu jaqgħu fil-vizzju kif qed tajjeb inti llum permezz tal-mobile, tal-internet, l-iPad tara tfal tagħna qabel ma konniex hekk, qabel fil-ħin liberu tagħna aħna konna noħorġu nilagħbu barra. Anke intom naħseb. Ekku. Illum tfal barra ma tarax, illum kulħadd bil-mobile u bil. Il-gost tal-lob spiċċa kważi. Ekku, hemm il-kunċett ukoll li qed insemmu hawnhekk huwa l-kunċett ta' gaming ukoll, mhux gambling qed tilab mhux bil-flus, però xorta meta dak li jkun jilab bħala monti esiġerati ta' ħin li titlef jinnafaw persuni jgħidulek la jagħmlu l-homework, la jkunu jinħasslu, tant jiġu addicted letteralment, dipendenti fuq dak il-vizzju. Table soccer. Konna nilagħbu aħna meta kont żgħir. Table tennis, biljard, dawk. Xi ma nafx kemm kien dak iż-żmien. 10 cents Maltin naħseb. Le, 5 cents Maltin konna nagħmlu serata nagħmlu biljard aħna. Emin. U table soccer u table tennis. Fil-fatt għandhom jeżistu, jiena nappella lill-ġenituri li meta tagħtu rigali tixtrulhom it-tfal table soccer pereżempju biex id-dadi jilab mat-tifel, table soccer, hemm il-kuntatt. Però persuna meta għandha tikkuntattjakom, jiġifieri meta ninduna li għandi problema jiena, ċafna minnhom dawn ma jindunawx malajr meta jsiru jaqgħu darhom mal-ħajt pereżempju. Ħaġa importanti naħseb li meta persuna jħoss li qed jitlef il-kontroll u l-persuna u din id-delizzju ħanidwek li beda mod rikreattiv ma baqax rikreattiv, iżda sar xi ħaġa li mingħajr dak il-vizzju il-persuna mingħajr dik ħanidwek mingħajr ma jilab il-persuna ma jkollux pjaċir, letteralment ikollna persuni li huma f'din l-estremità li mingħajr dik it-trill għax hekk jiddeskrivuha li titqanqal emozjonalment mingħajr dak il-pjaċir il-ħajja tiegħek mhijiex
waħda sodisfaċenti, wieħed jinduna li hemm problema. Ovvjament, inħeġġu ħafna l-membri tal-familja wkoll forsi li qegħdin isegwuna għax ħafna drabi biex il-persuna jinduna huwa nnifsu it takes a long time hija xi ħaġa li tieħu proċess twil. Fil-fatt ħafna mit-telefonati li aħna jkollna ikunu fil-fatt iktar mill-membri tal-familja. Jiġifieri huma ferm vitali li jekk qed taraw persuna dejjem minn il-problema tiġbdu l-attenzjoni żdanka li wieħed imur għall-għajnuna malajra x'ħafna drabi jibqgħu jippruvaw isolvuha waħedhom u l-problema flok tixkien dejjem tikber ħanidu hekk. Jiena timpressjonani qabel nagħlqu id-dipendenza fuq il-lob għax kif jaħdem il-moħħ prattikament naħseb jew kellha laċċ biex tirbaħ jew li tlift u titterġa' ġibhom lura għax hekk jiġri jiena tlift 1000 euro mela ħankompli nilgħab biex inġibu lura u flok 1000 nitlef 3000 probabbli mhux naqafhem ngħid tlif dawk daqshekk mhux se nkompli nilgħab. Imma timpressjona l-dipendenza jekk inti tmiss ma' xi sustanzi ta' droga jew ma' droga jew ma' alkohol qed toħodhom, jiġifieri ġismek ħajjiġi dipendenti għalihom. Imma l-lob fil-verità fuq il-moħħ jaħdem naħseb le. Ekku, u fil-verità jkun qed anqal kimika fil-moħħ. Fil-fatt ħafna nies għandhom il-perċezzjoni li tagħmel il-vizzju aktar problema x'ħafna nies huwa xi ħaġa li hija aċċettata ħafna soċjalment li inti tilab. Però fil-verità li jkun qed jiġi kull darba l-persuna tirbaħ mod mhux mistenni li jkun qed jiġi il-moħħ jirilaxxa kimika fil-moħħ li hija l-kimika ngħidu la serotonina li tagħmilna burdata pożittiva, nħossuna ferħanin. Allura kull darba l-persuna jkun hemm rebħa jew tiġi f'post fejn qiegħda f'kuntatt pereżempju ma' slot machine, hemm tendenza li l-persuna jkollha iktar rilax minn din il-kimika. Allura l-persuna tibda tħossa ferħana immens fil-fatt. Waħda mit-talbiet tagħna għall-persuna li jiġu biex jieqfu mill-vizzju tal-lob jiġu għall-għajnuna jgħidulna jien nixtieq nieqaf nilab u jimlew formula biex jieqfu jilagħbu. Meta jiġu jgħidulna jien nixtieq naf għal dejjem, nitolbuhom ukoll ċertifikat mingħand tabib jew psikologu jew professjonist li kont isegwihom ir-raġuni għaliex għax meta persuna jieqaf insibu l-ewwel ġimgħat il-persuna jiġi vera depressat. Li hija simili ħafna kif qed tgħid inti qisu għall-addictions oħrajn. Sfortunatament għadda l-ħin aħna se jkollna sensiela magħkom. Però ma semmejniex illi hawn min minħabba l-lob daħal fużura. Ekku. Minħabba l-lob kellu jissellef il-flus. Ekku, il-vizzju iġib ħafna problemi miegħu, problemi soċjali, ma tibdix tħossok parti mis-soċjetà hemm barra, problemi ekonomiċi kif qed tgħid inti, finanzjarji, ma jibqalekx flus, kollok tissellef fuq l-idejn, li hija pjaga fis-soċjetà tagħna. Minn hawnhekk nixtieq nappella lil dawk il-persuni li jħossuhom li għandhom vizzju, li inti tinduna li għandek vizzju huwa l-ewwel pass, l-aktar pass diffiċli li inti għandek problema. ċemplu għandna il-Helpline Nazzjonali, Iva 1777, 1777. 1777 hija linja apposta. Iva. Għandna l-istaff imħarreġ fejn nkunu nistgħu nipprovdu l-għajnuna. Okay. Nistgħu ngħidu linja biex toħros mill-vizzju tal-lob, u xejn. Ekku. Tgħinuhom joħorġu minn dan. Eżatt, huwa l-ewwel pass persuna jibqa' anonimu meta jċempel għax forsi dak li jkun. Vintom iżommu l-anonimità. Eżatt, konfidenzjalità l-aħħar. Ok. Ġifieri l-aħħar waħda vera ħanala, imma importanti. Jekk jiena nilab, għax di tiġri, jiena nilab u ma nurix il-mara, jiena nilab u ma nurix il-raġel, jiena nilab u ma nurix il-partner, kollox bil-moħbi. Issa, jekk jiena nemmen li għandi vizzju, unċemplilkom, il-mara tiegħi ħassir taf? Le, assolutament. Huwa is-servizz huwa marbut. Forsi jkun hawn min jibża jgħidlek naqra l-inkwiet. Ġifieri sigriet tal-ħaġa tkun. Ekku, hija fid-deċiżjoni tal-persuna li jiddeċiedi jekk jixtieqx u normalment parti mill-proċess ikun għaqli li l-persuna jsib l-għajnuna, jsib is-sapport. Però wieħed jifhem ukoll li din hija deċiżjoni personali, ġifieri il-mument li persuna ġieħ il-kuraġġ li jfittex l-għajnuna inħeġġu minn hawn li jċemplu u minn hemmhekk l-istaff tagħna jkun jista' jikbidaħħom għall-għajnuna professjonali li jkun hemm bżonn. Grazzi ħafna Priscilla, grazzi Kejn, intaqgħu dal-boħra. Mela n-numru għal min jixtieq l-għajnuna huwa 1777. Min jixtieq l-għajnuna biex jieqaf jilab, għajnuna professjonali u wkoll konfidenzjali 1777. ċemplu hemmhekk għall-għajnuna u jigwidawkom. Nirringrazzjaw lil Priscilla u Kejn
mir-Responsible Gaming Foundation. B'għu magħna.